Beda l-proċess biex il-Knisja parrokjali ta' Ħal Kirkop li ddedikata lil San Leonardo Abbati ikollha zuntier ġdid. L-aħbar ingħatat fi żjara f'din il-lokalità mis-Segretarju Parlamentari għax-Xogħlijiet Pubbliċi Omar Farrugia u l-Kappillan tal-Parroċċa Dun Martin Cardona. Is-Segretarju Parlamentari Farrugia qal li d-Dipartiment tax-Xogħlijiet Pubbliċi sa jkun qed jassisti fix-xogħol taż-zuntier ġdid. Istqar li dan huwa eżempju ieħor tal-impenn tal-Gvern lejn l-qdiet volontarji u dawk ekleżjastiċi kif ukoll lejn il-ħarsien tal-wirt li għamilna Maltin. Dan il-proġett li għamilna li rrestawrajna il-Knisja kollha, issa dan il-proġett ikun komplementat bir-rinnovament ta' dan iż-zuntier. F'Ħal Kirkop ukoll is-Segretarju Parlamentari Farrugia inawgura żona pedonali ġdida trejqet is-6 ta' Novembru 559. Li ser tkun qed taqqad maċ-ċentru ta' dan il-lokal sabiex ir-residenti koppin ikomplu jgawdu minn dan il-ġmiel li ninnoħolqu flimkien bħala Public Works għal-lokal ta' Ħal Kirkop. Preżenti għall-inawgurazzjoni anki s-Sindku ta' Ħal Kirkop, Matthew Zammit. ċentru illi ħoloq karistika ġdida ġil-lokalità tagħna li ħajja jgawdu mir-residenti koppin u r-residenti tal-madwar. Ix-xogħlijiet f'Ħal Kirkop isegwu għadd ta' proġetti pedonali oħra li d-Dipartiment tax-Xogħlijiet Pubbliċi wettaq fl-aħħar xhur fil-qalba ta' lokalitajiet fosthom fil-Mosta, fiż-Żurrieq u f'Ħażabbar.